Malta għandha l-ogħla livell ta' kunfidenza ekonomika fost il-pajjiżi kollha li jiffurmaw iż-żona euro. Dan skont riżultat ta' stħarriġ li għamlet il-Kummissjoni Ewropea matul ix-xahar ta' Awwissu. L-istħarriġ sar fost azzjendi u konsumaturi minn madwar l-Ewropa u dawk li ħadu sehem kienu mistoqsija dwar l-andament ekonomiku tal-pajjiżi taż-żona euro u l-previżjonijiet għall-futur. L-indiċi tas-sentiment ekonomiku f'Malta tela għal livell ta' 114, l-ogħla livell reġistrat f'dan l-indiċi minn April tas-sena 2008. Is-sentiment pożittiv fuq l-ekonomija Maltija f'Awwissu kiber bi 12% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Pajjiżna kien wieħed mill-ftit pajjiżi fl-Ewropa fejn żdiedet il-konfidenza ekonomika. Fil-fatt kemm fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u anke fost dawk taż-żona euro kien hemm tnaqqis medju fil-konfidenza ekonomika. Skont l-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea għat-tieni xahar konsekuttiv aktar minn terz tal-operaturi fl-industrija Maltija qed jistennew li jkompli tkabbir fil-produzzjoni tagħhom. Is-sitwazzjoni hija l-istess fis-settur tas-servizzi e kif dawn baqgħu jirrappurtaw titjib sostanzjali fil-bejgħ tagħhom. Fid-dawl ta' dan il-maġġoranza tal-azzjendi li ħadu sehem fl-istħarriġ qalu li se jżidu l-impjiegi fit-3 xhur li ġejjin. Għal-ewwel darba f'diversi snin maġġoranza tal-operaturi fis-settur tal-kostruzzjoni wkoll sostnew li se jżidu l-impjegati frott it-titjib fil-bejgħ u fil-prezzijiet. Din il-konfidenza f'Malta hija riflessa anke fost il-konsumaturi e kif tidher li hija aħjar minn dik fil-medja tal-pajjiżi Ewropej. F'Malta l-konsumaturi jħossu li l-qatt se jkompli jonqos u l-ekonomija se tkompli tikber u l-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom se titjib.